Ir-relazzjoni tajba bejn il-Kunsill Studenti Universitarji u l-Ministeru għall-Edukazzjoni kienu fost is-suġġetti diskussi waqt laqgħa bejn il-membri tal-istess Kunsill u l-Prim Ministru. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-istudenti għandhom jingħataw aktar fiduċja u għalhekk il-Gvern qed jagħmel bidliet li jżidu fir-responsabbilità tagħhom. Eżempju ta' dan hija l-bidla fis-sistema tal-flus tal-Smart Card li Muscat iddiskrivija bħala miżura li se tagħti lill-istudenti id-dritt li jieħdu d-deċiżjonijiet finanzjarji tagħhom min jeddhom skont il-prijoritajiet tagħhom. Il-Prim Ministru saħaq li problema fost l-istudenti li għandha tiġi indirizzata hija tranzizzjoni mid-dinja akademika għal dik tax-xogħol għaliex huwa f'dan l-istadju li ħafna żgħażagħ qed isibu diffikultajiet. Minkejja li kulħadd għandu jkollu l-libertà li jagħżel il-kors li se jwasslu għall-karriera li jixtieq, Muscat fakkar li l-istudenti li indikaturi bħal Employability Index għandhom jgħinu li l-istudenti jażlu suġġetti relatati ma' oqsma li fihom hemm domanda għax-xogħol. Waqt din il-laqgħa kienu diskussi wkoll suġġetti bħat trasport u l-aċċessibilità tal-Università u kif ukoll dwar il-fondi allokati lill-Università għal anijiet edukattivi u sportivi. Il-President tal-KSU saħaq li qed isir progress kbir fil-qasam tal-edukazzjoni f'pajjiżna u rringrazzja lill-Ministru Everest Bartolo tal-kollaborazzjoni min-naħa tal-Ministeru tiegħu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni fakkar kif il-KSU jistgħu jiftħu għajnejn il-Gvern fuq bosta oqsma li jolqtu lill-istudenti direttament u għalhekk esprima xewqa lill-Ministeru jkompli jaħdem jitfit mal-KSU fi żmien li ġej.